Ninsabu jiem biss il-bogħod mill-ftuħ tal-iskejjel u l-pjan li l-Gvern qal li hu lest u approvat mill-awtoritajiet tas-saħħa għadu ħadd ma rah. Għattolna l-pjan lest. Aħna meta se nkunu nistgħu naraw dan il-pjan għal ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel? Mela proprju llum ħajibdew il-laqgħat mal-stakeholders. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Ġustin Karwana qaltilna li l-laqgħat mal-stakeholders kellhom jibdew matul il-jum tal-ħamis, prattikament 3 ġimgħat qabel l-iskejjel jiftħu mill-ġdid. F'kummenti lil Net News, il-Ministru spjegat li minkejja li l-pjan lest għadu mhux konkluż minħabba laqgħat li għadhom iridu jsiru qabel il-pubbliku ġenerali ikun jista' jara tali pjan. Li jkun hemm pjan li ħajjissorprendi lil kulħadd mhux ħajkun il-każ. Però ovvjament id-diskussjonijiet iridu jsiru. Din il-kwistjoni qed toħloq ansjetà kbira fost l-edukaturi, l-istudenti u l-ġenituri u allura fakkarna lill-Ministru li l-iskejjer se jiftħu dalwaqt u li għal dan il-pjan hemm stennija kbira minn dawk li direttament jiddependu minnu. Iżda pressata biex ittina data ta' meta se nkunu nistgħu naraw dan il-pjan, il-Ministru wieġbed b'dan il-mod. Nifhem l-ansjetà, però kif spjegajt fl-aħħar intervista li kelli anke mal-istazzjon tagħkom, 50 sigħat kellna l-approvazzjonijiet, ġifieri semmi d-diskussjonijiet u hija kwistjoni ta' ftit ġranet. Kien Kutajjar, Net News.